Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fjord de Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, OK Home, Transforma, Heartbeat, Hail, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation. L-aħħar. Isma' minni. Zor, għaxtina l-ewwel darba nagħmilha. Kenna studio vera sabiħ. Eżatt, ordri qod attent. Sejjed lana. Alla ħara saw xatti bati blazma xawna għawniefu, Come on. Jien għandi għal-fire engine. Grazzi Bimania, grazzi ħafna. Nistgħu nsajru ġobhom fuqhom. Mela, wara dik l-opening, sabiħa ħafna, grazzi Bimania. Il-kappell, anka denni. Il-boys, baqgħu fil-kappell, il-greżu. Għax aħna nobdu. Aħna lesti għas-sagrifiċċju tal-ħajja. Sorry, nistgħu naħu. Wara cheers. Grazzi Hansa, grazzi, cheers. Il-verità kollha, il-verità biss. Tajjeb. Cheers. Dik il-problema xekult. Għalek. Aħna biex ngħidu billi hemm. Issa naraw, billi hemm. Jiena ħankompli dan. Ora xamlu li bil-pastizzi. Jina tużana nikollhom pastizzi, ras kemm inħobbhom. Tużana nikollhom ras wieħed. Ma mhux se nikollhom. Weħellu l-brajt. Għax għaddiju l-programm. Le, jiena. Għanqedu hekk Ma wara. nikolx. Għażiltom li inti. Le, randomish. Għaw għanna l-karti s-suet. Sa naraw jintużaw xewler. Rridu naraw, maħna qasna. Mela, tistaw taraw il-cards minn wara l-kamera qed jgħidulna biex immorru għall-ewwel mistoqsija. Ek naħseb u mod sottili qed jgħidu lej ħammil. Nibdew bi Frida. Dini, ma tantx nafu. Tini, faqqa. Ejja, ħatibda. x'inhi dik il-gidba li gdibt imma għalik mhix gidba? Interessanti. Dejna tajjeb, Well done. ġobni di. Kull-lima waħda din. Fl-screen. Ek tajd li ek nis-singilja gidba. Waħda. Diffiċli, jo. Għax għandek ħafna. Li ma dawk il-white lies, xumbat ma nafx kiġilkomx, dawk il-white lies. Gideb iż-żajr. Għedha bizzaj. Umbat jispiċċa sal-axħar tibda temmena l-qaskonta fekk għaddis għedba jew. Jiġri lek hekk inti wejja. Isma, għajn itkellmu meta tmur dbieħ sales, tajb, għalek tikdeb. Imma ġili jistaqsuk mistoqsijiet, li ma tkunx actually taf. Ir-risposta 100%. Allora on the spot ikollok mhux qed ngħidlek tikdeb imma Tivvinta. tispekula il-possibilità b'mod konvinċenti ħafna se jiġri meta Attenta mhux qed ngħidlek li tikdeb, ħafna drabi. Mbagħad inti Nara xi ħaġa importanti kultant, li tikdeb, ġifieri pereżempju jiena nikdeb ħafna l-ġenituri tiegħi. Qed jaraw. Pereżempju, Imma se tkun qed jgħidilhom. pereżempju, xogħol kif inti u kemm għandi xogħol u kaspejjeż li rajta kollu sew. Qed nifrankalhom li inkwitaw. Dak il-iskop li taf li jgħidu meta tkun qed jgħidu il-verità bis-silver, ġifieri xi kultant u li anke li tajt il-verità kollha jiena fil-manaġi li tibta assassini għaddejna mill-biċċa xogħol ma bqajnax flimkien. Għaddejtu minn. U inti il-mara dejjem tqisni tipo the man with a plan, taf kif? Tipo kollox setjat naf fejn sejjer u tifel tibda staqsini u hemm naħseb hemmhekk tiġi dik il-gidba. U tħajda la naf eżatt f'xed nagħmel taf kif? Inti fil-verità l-iskop ikun għadha qed tirwingi Allura li qed tgħid inti x'taħsbu fuq il-fatt li kultant taħsbu li kultant tajjeb li tikdeb ftit lilek innifsek speċi in a way illi inti tgħid jiena nafx ħa nagħmel u sa naħseb importanti għax ma tkunx taf bleżat imma taħseb it helps you. Jien naħseb kif qed jgħid Daniel, importanti x'inkellek blok.
You block, allura tittajt. Jek taqaf il-verità. Jiena li kont ngħid ukoll kemm jiena nħoss li kull persuna għandu kollha ukoll dak is-sigriti tagħha li ma taqsamha ma' ħadd. Allura Per eżempju, Frida. Ejja nixorbu taħt. Issa Frida ħatejdinta. Għalhekk għal taħu l-Frida. Jiret niftakar fil-kelma nuances li għal-ġenko f'episodju minnu. Fekket niftakar palissa. Jien jekk nikdeb ninsa żewġ sekondi wara li gdibt. Għalta Nimo. Le, Nimo, ħdejja professor. Dora, ħdejja avukata. Jiena mal-ewwel. U nerġa' ġifieri u bat tibqa' nikdeb u tiġinjar. Jiena mhux nikdeb imma jiena nżaw ċerti affarijiet għalija ma ngħidhomx. Allura jekk xi ħadd isaqsini xi ħaġa u li tkun xi ħaġa li ma toġobnix, nara kif indawra. Però ġili għamilt gidba. Imma mhux li nemmina. Nkun naf li gidba, vordiri ġili. U jiena li prova niftakar. Imma tajt gidba ikun hemm ċerta malizzja. Dat tip ta' Eżatt, hemm gidba u hemm gidba. Tajt intelx noqgħod tinkwieta n-nies. Gidba Hawnnies. Gidba l-ħsar. bil-gidba. Ma dik differenti. U jemnuh. Jien per eżempju l-kratu tiegħi jien ma nafx ikżeb jien anke l-karax fejn naħdem ġara xi ħaġa. Nista' nġiblu skuża l-klient ma ngħidlu ġitna ħażina ħalli li hawn ġurnata oħra jekk bżax nitlek karozza. Mhux problema. Għax dik l-aħjar ħaġa, għax meta mbagħad tikdeb għax is-seba' ħażina. Ma dak huwa differenti. U għandu tkun id-gidba waħda għal dilek. Ma li tiġi għalik taġġa ta' gidba taġġa tiġi tikdmek. Ija, 100%. Ksemmejt ilkom il-klijenti meta tkun tagħmel sejl. Però mbagħad jiena ma nafx nikdeb minn oħra jgħidu li ta' kemm ħajġib li sejl, Ma li nassala. ma nafx, għaw min jgħidu li isma' klama mija jgħida, jifieri naħseb. There is eżatt, but those I don't think they're lies. I think jien naħseb huma modi kif taġevola lilek innifsek u kan nista' madwarek fil-ħaġa inti ma sax tajt il-verità kollek, inti tajt il-verità kollha. Mela. U naħseb xi ħaġa li titgħallem mal-ħajja. Lek innifsek ma tħass fi. Eżatt, daqqasek. Eżatt, proset, guys. Who's next? Daniel morru nagħmlu għax aħna nemmnu f'ċerta struttura. Għamel li trid. Smajta kif sar, Lejli ħatajda hi. Li tixjieħ. Le, jiena x-xuħija hija tbeżżani ħafna. Vera jew? ħafna tbeżżani jien x-xuħija. Ġifieri jiena mhux li mmut nibża, għax immut. Imma għax jiena ovvjament m'għandix tfal. Sħabi wkoll kollha bħali, ġifieri aħna dejjem l-nixxieħu ma ħajkonna ħadd, ħaniġu waħedna u aħna. Xurina aħna ma ħajkollu min ħsibi waħda ħaniġi bħala remejta. U min jaf min se jħuħsibna. ħattu, la tfal, la xejn, la neputijiet, ġaqas neputijiet. Renka stess immorru ġoħum. Jiena min se jkunu dawk li ħajdu ħsieb. Le, jiena nimmaġina nkun. Kemm kelli ngħidlek bil-fatt, nisu forsi solitudni li tixjieħek ċuli li qed tikber. Jien nibda narani ġiġat nikber. Ma tibża minna l-ħaġa li tixjieħ dik. Ara jiena li sakemm inti jkollok is-saħħa. Tajb, jiġifieri jien għandi klijenti għandhom 81 u Alla jbierek indimunjati aktar minni. Sewwa. Saħafna ngħidu. Ġifieri issa biex kun indimunjati aktar minni. Imma għandi minn għadu vera sew. Jiġi imma meta jkollok il-Mart, sfortunatament il-Mart. Dak ikissrek u dak. Il-Mart u għegħin jiena tbeżżani x-xuħija għax tkun waħda infatti jiena dejjem ngħid ara jiena nixtieq niftaħ home għan-nies kollha ta' Tampari li qegħdin waħedhom, nintafgħu fiha ġol pool nixorbu l-imbit, balla mbit, stok ta' mbit, xibba x'għad toqgħod tagħmel mhux tixrob. Mhux hekk, mhux hekk. U tirrakkonta. Eżatt, tifridi. Smajta rejt fad il-mossa ma tkunx għadek. Alla toqgħod tixrob l-imbit. Le, jien naħseb kulħadd nemmen li kulħadd jibża jew jiddejqu li xi għax inti tagħmel ċertu affarijiet jibdew jiena pereżempju ħossni li bat in-niżla mhux it-tela, ġifieri it-tela tlajta saqbat in-niżla mellum diġà qed tibda jekk jiena pereżempju qabel konnu pjaċir insiefer avventuri montanji, illum ma nfittix dawk. U jiddispjaċini li ma nfittixhom għax tkunu sbieħ. Żgur. Imma meta mmur dal-affarijiet jew nagħmel dal-affarijiet anke xogħol, hobbies. Nħobbhom imma naqqast. Ejja Għax tibda
tħossok tajja. Ġifieri dik taffetwa. Imma l-importanti li tas-solitudni wkoll li għax ġi naħseb fuqha wkoll li tkun waħdek minn ħajħossiebek u da ġifieri ukoll. U naħseb jien anka l-verità li jiġri pereżempju ngħidu aħna ħanitkellem jiena qiegħed fid-drama, il-biċċa kbira jiena bdejt fid-drama, kont inkun l-iżgħar fost sħabi. Illum sirt l-ikbar flok sħabi, allura tibda anka titkellem ma' ġuventur u tfajliet, titkellem jisek tamparhom, u b'fdaqqa l-ħin daw jiġu l-ġenituri jarawhom kemm għandha żmien il-mami 40. 45. Eżatt, iżgħar minni. Ikbar minna mill-ġenituri tiegħek. Inti tista' tiġi t-tifla jew t-tifel tiegħi, fimta? Hemmhekk hija nħossa l-verità. Anka tibda tara nies li qabel kont ikbar minnek, il-pulizija kolli żgħar minni. Qabel isek meta tkun żgħir, tara l-pulizija bħala dik il-bniedem awtorità. Illum il-pulizija. Iżgħar minni. Jiena dik ġrat li milux, għamilt short film żgħiru u qalu li ħatkun omm. Jien ħankun omm, jien ħankun Żgħira. Umbagħad ġew daw iż-żewġ ġiventur vera ħelwin. U jien kif rajthom għamiltek. Qalet ħatkun ommhom. Addiju. Kemm għandkom żmien, wieħed għandu 22, l-oħor għandu 26, vera niġihom minnhom mitilhom. All right! Mentalità, ġifieri. Le, ma vera ħassejtni qara jiena daw fil-li nagħmilha toħtom jew jien nagħmilha tal-girlfriend u hekk issa daw spiċċaw dawn l-affarijiet issa tal-hom u 4 tim oħra tan-nanna. Jiena minn dejjem il-karattri tiegħi kienu jkunu missier, raġel miżżewweġ, anke meta kont żgħir, għax dejjem konni der ikbar. Issa iktar nannu. Il-ġuvni, nannu. U kieku kellek tmur 10 snin lura, u x'in tagħmel għax dik nistaqsijek. Issa very good. Taf li jien ma ma nagħmilx. Issa jgħidu li tmur 10 snin lura. Tibgħidu l-isma' immaġina taqbad. Tirwindja u jien għandi 42 ħana li għalaqthom. 42. Nimmur ta' 22, taf li ma nagħmilx. Happy anka jiena. Jien għandi 53. Happy bli għamilt, issa tajjeb stajt għamilthom aħjar. Stajt. Imma dik kienet il-passaġġ tiegħek. Mela 53. Alla jbirkek, Għadu jrid il-bujna. Jien fuq dili għattejt inti. Nejr għazzar nejr. Nejr fil-sens kemm xi għadni 20. Biss l-tfulija tiegħi li jiena t-tfulija tiegħi kienet fis-70s. Kienet sabiħa ħafna żbaħ ġifieri, kien nuqqasijiet. Ħafna nuqqasijiet, għarna jiena per eżempju. Imma nuqqasijiet ma konniex nafu bihom. Eżatt, jien niftakar kont fissat dak iż-żmien ta' kont tifel fuq l-ispazju space shuttle u dal-affarijiet. Kont nibgħat blitri. Mela, ġifirhom xi xahar u nofs wara. Jiena għalija l-isbaħ żmien. Ma nibdu ma xejn. Jiena rajt kollox jibda. Aħna rajna kollox. Rajna shifts kważi kollha. Ħalli għaxina U hemm xem qiegħda tagħha u ejja. Imma l-era tagħna hija era sabiħa li rajna kambjament. Anka l-mużika men. Koll. 100%. Jien kultant vera nħossni daqsxejn hekk iktar isni antika milli jien. Jien twet fil-93. Imma xorta niftakar il-kazett. 93. Niftakar il-kazett, ġifieri kellna kazett. Recorder kont noqgħod nilab nirrekorder li nifsi fuq il-kazett. Xorta l-ħakam dal-affarijiet. Jien għandi tfal ta' 9 u 5. Jiena f'kull punt li nagħmlu, eżempju dis-sena, sifirna Mexico. U dejjem nagħmlu x'nagħmlu, nipprova ngħidulhom isma' tipo meta kont żgħir jiena, tifel il-Mexico qasmu fuq it-televiġin ma kont nagħmel. Jiena fitilu kien hemm il-Papa meta laħaq il-Papa. Għattilhom ħa narawha flimkien għax din hija xi ħaġa li mhux ħatara mid-darba f'ħajtek. Naħseb importanti għax dejjem ngħidu għax it-tfal inti tkun ukoll li tgħidilhom isma' di li qed insifru li morna l-Mexico mhux xi ħaġa li jagħmilha kulħadd. Konna namlu meta konna żgħar. Apprezza. Jien naf di tal-Papa. Diffiċli Daniel. Darbiet insertajta jiena li niftakar. Diffiċli dil-ġenerazzjoni. Il-valuri ma domx bħalma konna aħna. Ma nemmen li tista' tittihom. Ma il-primenti fejn tgħixu, mhux ittihom inti biss, fejn tgħix. Jekk inti ma li twilid ta' sentej għandek mobile fidejk. Fimt, inti tkun ġa. Fimt, jew tħall troq l-internet u taf ma trajn
Eżempju, t-tifel ta' 9, ilu jishtiq mobile, me mendu jallu 5. Mux ekku. Għatlu taħtijan, issa t-ten maslet. Masma, ma tittamillom ċertu, u taħtijan fil-birthday u fil-Christmas, dak it-tik. Jien niftakar mobile. Fil-birthday, fil-birthday. Imma kieku tajtu ta' 6. Ejja, għamel 4 snin oħra bil-mobile fidej. Bek fil-valuri għalix kull maridu tajnjulom dak il-ħin u għalek naħseb daħlet din il-mentalità ta' kollox issa għalix kena era fejn ħanajt mux l-era tiegħi tal-era ta' warajja fejn kienem ċertu nuqqasijiet li bdejna nsemmu nuqqasijiet li jina maqqas nħossom li huma nuqqasijiet affarijiet. Anzi kellna sens komuna aħna. Allura ddeċidejna li aħna ħajkonna tfal u ħantuhom kollox, dejna naħsbu li se jkunu aħjar minna. Fil-verità jiena nemmen li l-fatt li tajnihom kollox u mar minna, għax issa mhumiex kapaċi japprezzaw ħafna affarijiet li għalihom mhuma xejn u għalina affarijiet żgħar kienu jfissru ħafna. U tlifna jisna daw l-affarijiet. Television. Din naħseb tista' tibqa' sejra x'min jaf eżempju l-qudiem fil-futur qabli jgħidu x'aħna meta konna żgħar. Għana sta television, affarijiet żgħar. Jiena l-ħadra bdejt infhemhom. Le ma niftakar, mhux tiftakru żgur. Inti ma tiftakar naħseb. Qabel kienu konna eżempju ġejfin fuq l-Italjuno. U l-ewwel kien ġibdejden eżempju Fantagiro prossimamente. Kollok dik Daxxar ġej Fantagiro. U mbagħad jgħidlek eżempju la prossima settimana. Ġimgħa jew u mbagħad jgħidlek Sabato, tistenna. Tifel mobile. Episodju għal-ieħor. Imma llum it-tifel, it-tifla iż-żgħira għandha daqsxejn iktar paċenzja ma nafx kif, imma t-tifel ma jafx. Ma jifhmux ma jafx film ta' sija u nofs. Ma għandu raġun ma jafx. Le ma jafx. X'hekk is-sistema. Tifla differenti. Imma anka huma jħobbu jaraw it-tablet u jħobbu jaraw dak. Għaliex inti għandek f'subajk il-power li. One minute and pum! Bum, ċifri da, dik il-sens ta' aħġib. Aspettativa, paċenzja, taħdem għalija di da. Huma ma jifmunix li. Mux ħaġa sabiħa. Le, ħaġa sabiħa. Naħseb ħaġa perikolosissima. Għax hekk jitilfu l-kapaċità li jaħdmu għal xi ħaġa li. Le. Ma l-ewwel konet nsemmu l-ħajja u affarijiet u hawnhekk nixtieq inħu mument biex nirringrazzja il-Heartbeat. Nirringrazzjawkom ħafna Heartbeat. Dan huwa Lipid Clinic, jinkludu ġifieri medical, ECG, spirometry. X'inhu Lipid Clinic? Mela, Lipid Clinic. Issa vouchers tal Bodygram, jagħmlulek il-follow-ups, ġifieri xi ħaġa jekk trid tħossib b'saħħtek. Importanti tħossib saħtek. Importanti ħafna fik innifsek u f'saħħtek għalik u għal ta' madwarek li tħobb. Grazzi ħafna. Proset. X'għamlu mexxu għall-mistoqsija? Yes, next question, guys. Mela, jien għandi question sabiħ għal kulħadd naħseb di għax jiena di tallimta ħafna illum u vera ħosni tajba li nagħmilha. U naħseb di waħda Korjen kitbitha jista' jkun. Korin. Għax mhux nara. Korin. Zaffina. Zaffin orda. Tidher żgħira ma fil-verità Għana meta tikber. Biex nara, biex nara. Issa, di ma nafx il-min ħan istaqsija. ħana. U tfaħħa fin-nofs. Jidna, ħan itfaħħa li kulħadd. Li ma kien il-punt f'ħajtek fejn tallimt tajt le. Jiena dik l-għallu tajba. Tajba, min ħajibda? Le mhux jiena. Għax ma kontx Għadni ma tal-għadet daqsek. Jien tallimt ngħid le. Kważi ma għaddi ma tal-limx għandi. Għetta rajni snibrajin u koll. Istring bandira u ninħara għali għal-ħagġa. Ninħara għali għal-ħagġa. ħafna ninħara għax xorta mbatt mussenat il-100. Imma ħaġa li nġilet. Fil-fat meta ġili nirċifi messaċ. Issa tal-limt li nejdilom ħan rispondikom. Mefti tiħu, ħana taħsib għax dak il-ħin hemm ċans ma mela jiena naħseb din il-ħaġa 100%. tal-iktar milli tallimt ngħid le jiena tallimt illi nifhem il-valur tiegħi. Tajjeb? U anke meta jaqsuni biex nagħmel xi ħaġa ngħid mela jekk ħajtuni X amount of money. Qed nitkellmu fuq
huwa wertet li nitlef lejl minn mal-familja. Bravo. Jew nitlef il-milja. Eżatt. Jew li nitlef. Jiena tallimtna. Dik 100%. Hemmhekk naf ngħidlek. Inti għandek il-familja iktar u iktar. Fix-xogħol tagħna importanti titgħallem. Ġifieri anka Għax jirkbu. jiena il-familja u t-tfal huwa l-meżinti. Għax jikbru kif inti tal-ġurnata tal-Papa, illum jikbru għaskun taf li kibru. Le, ma huwa l-meżinti għaj f'ħafna affarijiet. Jiena ħafna drabi jiddiskutu fuq hawn linja fil-komedija u dik ġifieri jekk iżomm il-miżin u jiena nżomm il-miżin il-mara u t-tfal tiegħi u anke huma mis-serjetà ġifieri. Jiena ħan niddevja ftit minn di. Ġifieri dik tallimt li ngħid le għax mhux wieħed li nitlef ħin minn magħhom. Issa jekk hu wieħed ngħid isma' mela di, all right, ma nista' mmur holiday. U l-istess fil-linja tal-komedi fl-affarijiet jiena ngħid jekk it-tfal tiegħi dil-biċċa xogħol ħajarawha għadha pitada, jekk il-mara tiegħi b'xi mod ħan offendija, wieħed nagħmilha iva jew le. Jekk mhux wieħed jew hekk għandi ħsieb illi naħseb illi mhux wieħed, mela ma nagħmilix. Għax dik hemm ħatibqa'. Jien personalment nemmen qed tirraġuna b'mod tajjeb. Għax illum sfortunatament kollox sar jibqa'. Le, jiena. Allura iktar u iktar titqis. Ħan nitkellem jiena ma għandek qatt eżempju l-mara tiegħi. Naċċajtaw ħafna fil-comedy shows tagħna bil-mara, imma ma nagħmilx affarijiet illi jiddisrispettaw il-persuna tagħha. U l-istess it-tfal, naħseb dak huwa l-miżin, jekk ikollok miżin differenti, jista' jkun ikunu l-ġenituri, jista' jkun ikunu l-valuri, jista' jkun ikun l-reliġjon. Naħseb l-importanti. Jiena naħseb Kal, jiena llum tallimt wara ħafna tallimt ta' di u tallimta wara ħafna daqqiet li l-flus, l-xogħol. Xej ma jagħmlek happy, li fl-imħabba u l-ħin. Kemm importanti jiena llum il-ġurnata naqla ħafna inqas flus minn qabel, naħdem inqas, naħdem ix-xogħol li nħobb jien u naċċetta biss mhux l-affarijiet li jkunu jsu l-flus, imma l-affarijiet li ħankun komda nagħmilhom and they make me happy. Daqshekk biss, l-affarijiet li naf li ħammur u ħanibda neħħesilja minn qabel. Li ħammur, li ħan id-dejja, li ħajqbadni l-palpitations, najdilom li ma. Naħseb dik ma kon sanajda dik bleta. Dik bleta. Jiena għalfejn qed niħħesilja. U meta jiena nistammur nieħu fiex kun nimbitu noqgħod kelma jiena naħseb inti għaddejt minn żmien bħali f'diffikultajiet ta' mental health u meta naħseb ma nafx ġifieri kien punt li qed tagħmel l-affarijiet biex ġast qed tagħmilhom. Għaddejna dik jien. Ma jiena naħseb li dik kulħadd jgħaddi minnha, jiena naħseb qed inti tkun għadek żgħir għaliex inti tkun tixtieq tesperimenta u titgħallem u tkabbar l-esperjenza. U m'għandekx l-options kollha li tajt le, la. ċerta sitwazzjoni tikber imma. Dik frit ukoll imma imbagħad tagħmel affarijiet naħseb minn kellu kumpanija għadda minnhom affarijiet. Tipo inti x'tagħmel? Di għaddejna minnha Abdejt minna fi żmien id-żu. U għadejna minna fi żmien id-danozan. Ġiġrilek. Għandek bżonn designer, kam għandu minħallas il-xoħad biex ukoll ġib wieħed full time, ġib kameraman full time, ġib dak full time. U tibda tikber mela tibda tieħu gost fil-mument. U tibda taħdem biex issostni l-kumpanija. Fil-għodu tajt il-Madonna Zantes ma xamil. Imma mbagħad biex twaqqaf għal-beċċa ta' xogħol mhux faċli. Għand tkun labbejt ċertu bonds ma' nies kollha għaddejna u tu jkollok il-commitments mal-istazzjonijiet, mar-reklami, ma' del. U at that point ħadd id-deċiżjoni ta' 40 sena jiena li nwaqqaf din il-biċċa ta' xogħol u ma nibqax nagħmilha għax tibqa' tikber. Tikber huwa faċli. Le, mhux il-kobor huwa. Jiena jkolli xogħol kemm irrid, imma kemm ħallaħaq ma' affarijiet. U hija faċli, mela dan affarijiet l-ansjetà qiegħda f'kulħadd so. Mela. Kulħadd, eżatt anke semmi mental issues kulħadd. Meta tibda tikber u tagħmel dara fejn kif qed ngħidu, kif qed tgħid inti speċjalment qed inkabbar biex minflok 20 naqla 30 u minflok 30 naqla 40. Ma jkollġi bil-qiegħda. Pagi, mhux tagħmilhom ħin. Jekk ma ġib il-qiegħda ssib. Ma jfissirx li iktar ma jkollok nies, iktar ma jkollok xogħol mhux biret għalek tal-flus. Le, jien naħseb bil-maqlub. Bil-maqlub. Le, tiegħu proġetti żgħar. Imma għalik, għana tuqazzom kollox. Eżatt. Għana konna ġejna f'sitwazzjoni, kif qed tajt inti eżatt. Konna ġejna f'sitwazzjoni fej
Għamilna l-ewwel TV series morna tajjeb, u bada minna t-tin wieħed, u babda. Kien żmien ieħor ukoll, eh? Kien żmien ieħor ukoll. Reklam kont biħumot, illum biex tikbar il-flus. Illum daqas noħlom li nerġgħu nagħmlu dawk it-tip ta' drama ta' dak iż-żmien ta' 20 sena ilu. Illum biex Anka r-reklamaturi, jiena ġieli jiġu fidejja lista tal-reklamaturi ta' 20 sena ilu. Fuq minn 55 reklamatur, nibda ngħid uħud minnhom għalqu, uħud minnhom għadhom xi jeżistu. Fejn ħaġġibhom illum il-ġurnata qabel li meta tikber il-verità wkoll tittallimhom di li tgħid le vera għax anke xogħol. Jekk aħna konna nagħmlu filming u tagħmel 10 sigħat. Eżatt, kont niflaħ Jien ma niflaħx għal dak is-sigħat. Sal-10 bil-lejl ma naqbiżhom. Kolla Intkom tamlu teatru. Il-paċenzja ma tinix. Tamlu teatru. Jena u Sander konna għamilna sistema. Tipo, beta taqbess ċertu ħin fit-teatru, ma nafx intkom għad kif ta' nibda nifrustra ruħi flok namlu rehearsals biex nidġildu. Tibildja it-tensjoni. Allora konna għadna mela ħana production week. Batu għawertit? Production week. Allora dejjem bad biddilnija. Ma kif x'nifilħu? Mela Monday ta' Elect 1, Tuesday ta' Elect 2, Wednesday ta' għati xo. Għabbi kun niprofaw namlu Act 1 u 2, it-tnejn. Act 1 u 2, it-tlieta. Ma ta' mej xej, għax fil-veta frustrazzjoni ġliet, ma nibdewx naqblu fuq bozza. Veru. Imma dan daf kollox. Jiena ritna laqda l-punt li eżempju jien illum il-ġurnata nħobb. Darbtej fil-ġimgħa fil-ħodu. Missieri pensjonant, immor nħu kafe miegħu. Mela, mhux dak nħu kafe. Sabiħa, immor dawra bil-karozza jew bil-mutura x'missieri għadu Dawk. Vera nieħdu gost u tant. Quality. Ġifieri ngħid nippreferi jiena milli daħħalt 4 personal training lajt ta' ġurnata. Għas jinteressani, għalija, vera ħadgost. Ma nafx. ċempillak missieri. Għallek rejxin Għajt il-verita, kim mit fi beda jdoq, għal ta' Franco. Il-mit fi beda jdoq. Tijak u ta' Franco jgħamelek. Jibba smajċej. Ma jisemawx. Għaxina xeltu mħabba di raġuni, ħana rikko mara. Għaxina di memoria tal-biza. Mela, għaxina għam ftit mentions. Nishtiq nirringrazzjaw il-Customize Nation, il-bibta. Veru, għalek xelt. Għalek biz xelt, għax ma niftakarx. Jaf jikdeb. Jistaw ndaħlu l-daw il-sassu, l-daw Ringrazzjaw il-Customize Nation. OK Home għal din la mara ta' bellissima. Hansa għall-imbit, u ħat ma jistaj gerger fuq l-imbit. Bimania għal-costumes li t-selfit mellu. Għandhom kostumi, party kostumi għal-affari toħra għal-parties privati minn kollox. Tijaj ġralu l-istet. Tijaj baqat l-isfel. Tijaj għadam għajma tijaj. Kassar Air Condition System, CAS. Mela importanti ħafna, grazzi Miguel. Good Earth li ituna snacks, il-fruit, il-dried fruit u hekk. Fior di Vita tal-platters li dejjem ituna dawn il-platters. Ħanħu waħda biex najdu il-favoriti ta' Kallu. Dawn il-platters. Eżatt. Online Intimates, sewa. Ma mux ħanajdu għal-platters. Illi fl-ħar tal-puntata, fl-ħar tal-episodju ħantukom rigali tal-online. Għax ħaresek Frida, parti ma ta' ġibu li xi pakket u joħroġ xi raġel. Kollox possibbli. U guys, jekk meta tixtru online Intimates, tagħmlu l-code Take Two, kelma waħda, Take Two kollox. Għandhom daw tangi u Toys. Bil-pluri il-verikra. Dawk il-toys strambi, Ovvjament. Dak li tqed fil-karozza fuq wara fid-dashboard tal-karozza wara. Ma jkunu kelbu qattu sew ċaqal ura. Abba tal-pensjonanti li ħatamel. Eżatt. Mela ħajkolli bżonn ħafna u Naħseb ħajkollhom bżonn code ieħor. Online Take Two /Rachel. Ikollok kod speċjali. Jekk tużamm il-code Take Two /Rachel. Daqsek. Bejtu toys. Mela, D-Hair and
Glen Beauty Salon, Silvio u Dorien ta' xar jagħmlu miraklu darba fil-ġimgħa, naħseb jagħmlu ħafna iktar ma' mal-malli jagħmlu affarijiet kbar, eġubijiet kbar, sewa. Transforma, The Heartbeat Clinic, voucher kull kieħ. Jekk inkomplu sejrin hekk. Therese Silver Scissors għal xar ta' Annalise u għalkemm x'qiegħda fil-lista ħajn ħanerġa' ngħidha għax vera nħobbhom Thank You Vinu Sphinx tal-pastizzi. Ġi tal-ħobsi għaw. Il-ħorn huwa biex nistgħu nsaqsu dum mistoqsija aħna. Mela ħani xorbu l-oħra. Ħani xrob għalek jisaqsu li Għamel cheers bil-imbeda bil-lak. Red luck, free, ta' Red luck, free. Kif għabdi Ma li għattila rejx, jisab għatfita. Għabdet il-losta. X'għan saqsuhom, Carlos? Aj, ma hej. Tridx nsaqsu xi ħaġa l-kulħadd. ċed taħseb inti? Jina taħseb mux ħaġa fuq. Jien naħseb peress li kulħadd hawnhekk għamel komedi. Eżatt, komedi fuq il-television u. Qatt kien hemm xi darba meta kelkom tagħmlu komedi u fin naf ikun ġralek xi ħaġa dejjem minn xi żmien u vera l-aħħar ħaġa li kollok aptit tagħmel komedi li tdaħħal ma jkollok tagħmel. M'hemmx il-fejsazzjon. Dik u taħseb illi l-fatt li you're drawn to comedy għax hemm xi ħaġa li jinnaf qed tipprova tgħinni lek innifsek biha jew qed tipprova Jien nemmen li tkun xi ħaġa ġo fik. Eżatt, titweled biha. Mhux għax tkun tagħmel il-komedi, għax jekk inti tkun tagħmel il-komedi ma jkollokx dik xi ħaġa ġo fik li tista' tagħmel il-komedi. Naħseb biex tal-komedi tkun tajjeb fil-komedi. Eżatt. Għax hawn min jipprova ma jdaħħal. Hawn min jipprova ma jdaħħal. Titwilet li jkollok tħoss dik xi ħaġa. Bħal pittur, żeffin, kantant. Il-lajn ta' komedi u naħseb intkom tlita anka fejn tieħu nnifs. Anka t-timing. Ma daħħax, fejn daħal nifs. Ġili, jina mbati. U fejn ma titkellimx fil-komedi. U daħħa iktar. Jina l-istress imur li fil-grid. hawnhekk. Istra. Ġili kelli jibda, eżempju, għandi jina iktar ma nikber, ma t-nu għamil ta' ġuxu xogħol, il-ħna, hello, jina qed nitilfu. Nitlef il-leħen. Vera, ma t-nitilfu l-leħen, iktar ma nikber. Ġili ma t-taħħax daqsek ċajta għax li tkun ħadwet, għax ma toħroġ li bizzejiet kif support, ġifri daqsek huwa tekniku, nis jaħsbu li ħatmur fuq il-palku. Xej mudan. Pero nemmen li mux għax tkun tittamel, għax tħossa xaħġa minnek, pero kulħadd jgħaddi minn momenti fil-ħajja tiegħu. Sfortunatament jiena naħseb li ħadd li kellu ħajtu dejjem ward. F'kull moment għal kull persuna jgħaddi minn xi moment kera, imma ħaġa komuni li għadda minna ġvira dejni għal 4 żgur. Kollha kemm aħna żgur. Li pereżempju on stage iktar minn television li tkun ma tiflaħx. Imma kemm ħaġa tal-meravilji. Ma dik vera, iktar gravi milli kollok xi ħaġa problematika. Għax ma tiflaħx. Ma niflaħx għax tibda tinkwitak minn filgħodu. Inti tgħid il-lejl għandi performance. Tibda. Is-suni tinkanta. Tibda tewden hu. U mbagħad esperjenzi oħra, pereżempju jien għaddejt minn esperjenza waqt Pento, tilħadd filgħodu, għandi l-matine u għandi filgħaxija, matine kienu ħajġu u missieri u nanna, bis-sits quddiem, lessi. 4 sigħat qabel il-Pento mitet in-nanna. Madonna. Dawk Għadwur on stage bis-sits vojta quddiem. Imma kif tibqa' dej, tinsa lilek innifsek hu. Mhux faċli, jien naħseb li. Jien ma nafx nagħmel eżempju. Il-verità. Fil-karattru jiena nagħmilha hu dik. Ħadd mu ħabax jagħmilha. Ma nafx nagħmel ħadd mu ħabax jagħmilha. Jiena naqbel miegħu mhux biss, naħseb jiena kont illum ġurnata naqas li ħafna għax naħseb li ta' tajjeb għax tnaqqaslek l-affarijiet u żidlek oħrajn. Jiena kont imbagħad ħafna bil-hay fever. Ġifieri jekk imbagħad il-hay fever jibda jħokkni ħalqi minn wara u mbagħad. U sejrin hekk. Tibda ġifieri ġieli għatas 200 waħda wara xulxin. Jintafaħ li wiċċi ma nisuqx għax għajnejja ma nibdix nara. Imma oħroġ il-ħaġib ġifieri qed naqbel miegħek li mbagħad tiġik dik kif jgħidu s-saħħa barranija.
Inkun ħanetla fuq il-park, jieqaf li l-ħejfi vera x-show. Mbagħad terġa' tibqa' Kif ninżel u jispiċċa x-show. Nerġa' nibda bil-ħejfi. Dik hija xi ħaġa, dik hija xi ħaġa naturali. Hawnhekk il-moral tal-gidba, dik hija speċi tal-gidba. Per eżempju, bniedem intilef ġa deżert. Jagħmel 3 tim jitrevilja biex isib l-ilma. X'in jasal fil-post da li tista' tkun f'kollox, fil-gwerra f'kollox. X'in jasal fil-post fejn salva da? Jerħin traħa jgħid salvajt u hemmhekk imut. Istra. Di vera biex ħaġa studjata. Vera. U inti dik li ġrilek meta tkun on stage xi ħaġa, inti awtomatikament tgħid awjaġ. Trid insalva. Jidħol survival mode. Xi ħaġa li għamilni kemm kollha kemm program live u program recorded. Differenti. Vera. Recorded jaqirdi. U fil-rehearsal. Fil-rehearsal ma tafx Tibqa' dej. Fil-rehearsal ma tafx il-live. Fil-rehearsal eżempju nagħmel ta' George Lannej tal-Mulej. Dik tara għalija li titqabbel poeżija. Ġifieri dik anything else tista' tirranġa. Imma dik tistudjom. Lejlit ma jkun hemm ħadd ma nġibx linja tajba. Kolli sala memli għani sun ġibon kolla tajbin, imma jek ma jkollix in-nies ma nkunx Għaxan dak il-challenge u l-sfida, inta t-sfida. Ma dik il-natura. Fil-arċilla ħna kien. Għax you're under threat, tess you're under Għat ma najdu l-lajs tajbin. Ma li you're threatened. On the day najdu kolla tajbin għax poezija. Jenek nej. Għalek għattu kol tikber. On the day Darba niftakar Carlos kellna xow ta' missu. U kont omt ġifiri b'deni. Uġi ma ġismi kollu fis-sodda qasni faħni ċaqla. U Mirko ġifiri bidi jgħid nafx għamlu. Mort tlajt fuq il-park u l-show kienet ġifiri inkanta, nisfen u nirrexta u komedi. Jisni persuna oħra. Kif Bat kif jiġri wara l-kurtira, il-qosna ħana għamala. Ħelwa dik bikwit. Imma mbagħad wara isek ġismek. Għaxu jkun dak il-batteriji kollha mbagħad hija. Ma naħseb dik tiġi minn fatt li malli inti tkun threatened. ġismek kull man. It is the fight and... Eżatt, eżatt. Inti jek tgħid li jaqbeż da s-sofa ma naqbżux. Imma jek jaqba taw naqqa. Fimtax automatikament. Dik kollox. Wasalna għal-break. Diġà wasalna. Supposti sal-waqt. Ġifieri issa rridu nsaqsu. Najdu, mis naraw x'ħan saqsu, u mbagħad wara l-break intom ċans naqa' jaħsbu xi ħaġa. Min imiss. Li tajt inti kien imiss. Ma għandkom ġimgħa. Aħna ġieli nintaqgħu l-bib. Nibdew nixorbu. Ikkun eżempju d-disa ta' billej. Nibqaw għaddejjin. Sa' kemm jizbaħ nkunu għadna għaddejjin. Għas ninduna. Natura dik. Mitu tmin nasissa meħbib wara daw l-event. Mela. Inta laħalek għax inti ħortajta. Jajtu joqmos. Nisimaw mistoqsija ta' Brian. Ara, jiena. Naħseb ħansaqsija l-Frida di. X'inhu l-aktar ħaġa stramba li jemment fija meta kont tifla? Tajba din. Għandek ċans. Amorru għal-break? Wara l-break. Wara l-break. Mela, naqtaw għal-break, Nistaw nagħmlu xi ħaġa ġdida biex naqtaw għal-break nagħmlu jingle. Il-break. Sajfu xitwa, Artel Air Conditioners. Minan CAS Santa Venera. Customize Nation, your one-stop shop for all your custom printing needs. Discover a world of goodness at Good Earth, where we pride ourselves on delivering the best quality products. Nuts, dried fruit, seeds, herbs, grains and more, all meticulously sourced for top quality. Good Earth, where natural foods is our passion. Taste the difference today. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita.
OK Home, everything you need for the perfect outdoor space. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. OnlineIntimates.com. I saw the sun. I don't know why I didn't come. I left you by the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, I wish that I could fly away. Sand, catching teardrops in my hand. My heart is drenched in wine, but you'll be on my mind forever. Out across the endless sea, die in ecstasy, but I'll be a bag of bones driving down the road alone. My heart is drenched in wine, but you'll be on my mind forever. Something has to make you run. I don't know why I didn't come. I feel as empty as a drum. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Brava, brava. Kollox taftan! Meta nara li ngħid kemm jien ignorant. Ngħidu vera. Kemm aħna ignoranti. Kemm ignoranti. Kemm inti brava. Brava, vera. Kellu sħejja nixtieq nagħmilha. Tajdu xulxin. Nagħmilha tomma. Għax issa jiena ma nistax inkun uħta jew da omma rrid inkun. Mittul. Ngħidu xulxin. Ngħidu xulxin naraw lejn leka. Kemm aħna Le, brava. Isma' ngħidu grazzi lil Goodert. Grazzi l-Goodert. Tal-dried fruits, tawna n-nuts, tawna l-affarijiet tal-alpro, l-ħalib, it-tibex, kollox, vera affarijiet tajbin. Dak il-krema, kull dan naħseb. Għaddoqtu il-krema tal-alpro. Ejja. Craving ieħor jara kbirti għaj. Inti għandek na cravings, eh? Issa skoprejt, jagħmlu anke dark chocolate. Għalija dak il-favorit. Għandu ħafna cravings. Nistgħu nbiddu suġġett. Mistoqsija, iva kellek tiegħek, kellek mistoqsija. Mistoqsija li saqsa Brian. X'inhu l-aktar ħaġa stramba li hemm int fiha meta kont tifla? Mela meta kont tifla jiena kelli l-fortuna li kelli kamra lija, kelli l-kamra tiegħi. Fortuna kbira kienet. Jax meta konna żgħar, id-djar kienu ħafna żgħar. Konna erba' ħana konna fil-kamra. Anke aħna tlieta bandbet. U niftakar ċara, jiena kont norqod. Għandi s-sodda u kelli t-tieqa wara s-sodda u l-għana tiegħi. Intella saqajja mal-ħajt. Noqgħod minn dugda vordir jekk u saqajja mal-ħajt. U kont noħlom li ħajjiġi iti, speċjalment meta ikun qamar kwinta. Ħajjiġi iti, sorry, eżatt.
xaħat mill-spazju. Extraterrestri. Ħajjiġi specifikament għalija. U ħajjiġi u ħajjoħodni. Imma in a nice way. In a nice way. Kont immaġinattiva ħafna u nimmaġina li dasa partikolari ġeja. Vera ġibni di. X'taħseb il-pożizzjoni li kienet tistenni mill-alien? Frida, Anka norqot ekkon Umbat fil-ħodu kont insibni. Mal-art, bla lozor, bla dak, xina nitċaqlaq ħafna. Tajja pukol, ma l-ottajt għalija, tajja pukol. Najdek sib minni ċaqlaq minni. Inti kont torqob sa' għajgir, fu meħabba ċirkolazzjoni. Biex meta nikber ma batix bija. Fakkartni f'xaħġa, saħna naqsamaha. Mela jiena ta' tifla u kol kont nibżamna l-affarijiet. Imma jien mhux nibżam mod pożittiv, fejn hu kienet tixtieq u għallek. Umbagħad darba missieri qalli kelma qal jibżam il-ħajjin mhux mill-mejtin. Minn dakinhar le iktar bdejt nibżax bdejt ngħid okej mela ħajjina u ħafna kif jistgħu jiġu jifhmuni. U kont blok ir-ranġa. Jien tifla waħdi. U kellna divertan mistħiju, right? Kellna s-sodda bħalma jkollhom it-trabi tkun bil-injam tista' tellaħa tiġi isa kott. Jiena bqajt ma rridx imur kelli kamra tiegħi u ma rridx imur fiha. Waħda minn dawk it-tfal. Bqajt nikber u rrid nibqa' f'dil kott. Jagħmlu x'jagħmlu jgħidu li rrid nibqa' norqod f'dil kott. Tant li bdejt nitwal, ma tantx twal jista' jkun li għalhekk, imma dejjem norqod hekk ġod il-kott. Ara jinterba' xurna hawnni għax il-kott kienet qiegħda taħt it-tieqa, dejn is-soda Tomu missieri, kont norqod innaqbad saqajja u jdejja mal-injam norqod hekk biex jekk jiġi xi ħadd jisraqni mit-tieqa. Nagħmel storbju kbir u ma joħodni. Mela jgħid bil-maqlub. Inti tibża li jisirquk u jiena kont noħlom li jiġi dan u joħodni ġej speċifikament. Ridek tistera Frida. Nibża ħafna. Mhux nistera, Peress li bassa, kont nara l-affarijiet tal-biża, imma mbagħad nitwer. Okej, kont nara l-X-Files. U darba rajt, ma nafx tiftakrux, il-film Poltergeist. Mamela. Għana partikolari. Li jaqbad it-tifla ndikun kienet libsa r-roż, daqshekk għadha f'moħħi xar isfar, u jolli minn fuq is-sodda u biex xena mollija. U jiena tant impressjonatni mhux biċċa. ġvira kem vera impressionaw għal snin. Illi kanna bunk bed u konti konvinġejt il-ħija biex norqot tisfel fil-bunk bed. Immaġina naħseb. Biex jek tollini għandi fejn. Jilħallek moħħak il-fox. Ma għara ma taħsbux li għed nitċajta. Għandi t-saril fi. U jena xaħġora, għana konna kamra taħna, konna ħafna tfal, ħana sittaħwa. Strawra, kamra tommi u kena mill kamra toħti. Bis il-kamra toħti konna nibżaw minna ma fxala. Kulħat jibżaw mill-kamra toħti, għax uħti dejjem kienet għaxej sensittiv f'daw l-affarijiet tal- U kienet tgħidilhom li tieħu xi ħaġa. Onestament, ġifieri uħti Umbat kanna l-box room u kanna t-toilet. Ġifiri inti biex tifhem biex immur għat-toilet, tiġri minn il-foresta, il-kamra toħti ta' twerwir u konna ngħidulu wara l-portiera fejn kellna il-box room. Twerwir. Allura jiena niftakarni billi għax jiena naħseb blattak nervos li għandi u xini li kundi immun għamel pepi xi darbtej billi dejjem, imma naħseb għal-vizzju ta' fi niftakarni nisprintja mill-kamra ta' sodda tagħna għal-ġud il-kamra nagħlaq għajnejja fejn nagħmel pipi. Biex ma tara xejn. Il-biex ta' xunix għal-dawr. Mbagħad nerġa' nimmarka fejn hu l-bib, ħalli nitfildaw u nerġa' mmur. Issa jien ma nibża xejn, forsi għalhekk għax ma. Le bad ma anka jien issa lum. Uktar ma tgħidli hemmhekk pereżempju ħontit jew hemmhekk ġarajk u hemmhekk. Jiena sallum għad nibassa ġifieri jekk nisma' ħoss id-dar. Iva, imma għadni nibża. Jekk smajt ħoss id-dar qabel insib dak il-ħoss minn fejn ġej. Dak il-naqra. Il-ghost jiena nemmen fihom. Issa saqsi mistoqsija żgħira imma ma nibżax. Għad ħassejt li kom tkun ximkien u tħoss preżenza wara darkom. Le mhux preżenza. Li mixxinek u tħoss dik
Jien għax semmejt is-sitt sens, jiena kulħadd għandu s-sitt sens, però ta' min kapaċi jħadmu ħafna, min ma mhux kapaċi jħadmu, min kapaċi jħadmu ftit. Jiena nemmen inħoss li jkun hemm ċerti nies li jkunu ftit sensittivi iktar mill-oħrajn. Darba f'kont post, opening ta' post partikolari. U konna barra fit-terrazzin, però rrid immur it-toilet kif tħalt mill-bib il-ġewwa. Ħassejt ħaġa tiddejjaqni. Il-post teħe, vordiri. Imbagħad kont skoprejt li dan kien post bidel mill-owner, vordiri ħadu owner, imma l-owner ġid fetħu biddel u kollox u ġanġaħ kien vera sabi. Qabel kien post tal-ħażen. Jiena baqgħet l-enerġija. U darboħra konna piknik, grupp kbir naħseb konna ħafna minn tas-simpatiċi wkoll, u it-tfal qabadhom irridu jagħmlu pipi. U għattilhom hemm xi ħan niżilkom f'post fejn tagħmlu pipi. U aħna badna u niżlin. Bdejt inħoss xi ħaġa ddejjaqni. U t-tfal għattilhom ibqgħu minuta u ħanara. U nżilt u skoprejt impinġi mal-art. U għattilhom hemm xi ħan ngħidilkom fi saħan nagħmlu pipi. U ħadthom u mbagħad wara skoprejt li hemmhekk il-post fejn jsir quddisa. Jiena mhux negattivi, jiena ħija bħalma tafu m'għandux magħna, David kien jaħdem fil-media wkoll kien dak, kien head of programs ta' net, head of operations, nsejt ilu issa. U kelli ġust esperjenzi, wara li miet kont insib ħafna rix. Issa veru. Ma dik ħaġa sabiħa. ħafna sabiħa. Dik ħaġa sabiħa. Anka toħolhom bihom. Ġifieri ġew d-dar magħluq għax il-mara tiegħi titwerwer, jiena l-mara tiegħi ħabba l-insetti. Kien magħluq. U ġewwa dan insibu eżempju għaxar bixxiet. Il-laħwa. Hekk dak it-tip, u ma nistgħux nifhmuha. Bad-darba konna meta konna ħajkonna t-tifel, konna nagħmlu l-ultrasound di darbatta. Konna nagħmlu l-ultrasound u taf it-tabib inti jħodlok ir-ritratti meta jkollok bil-pożizzjoni tajba. U wieħed mir-ritratti meta ħadu ġi jidher qisu in-negattiva tas-santa tal-mejtin ta' ħija. Il-laħwa. Sa norijilkom għax għandi. Il-laħwa. Mhux qed ngħidlek il-preċiż, imma meta tqab titfa' waħda fejn l-oħra. Tajt tista'. Mbagħad qatt il-persuna bdil-biċċ tax-xogħol għax kont ngħidlu dejjem meta jiġru dawn l-affarijiet m'għandhom sopranaturali. U dil-persuna insertat illi kienet għaddejja minn żmien ħażin ħafna, ġifieri kienet suċidali. U kienet mara tant medium dil-persuna qalt fittex lajnuna minn għand di. U din ma ġitix f'moħħha id-di. Minu jew mini. U di kont jien. Meta jien għat l-isma ġrali jekk bdiet tibki dil-persuna għat li ġrali jekk jien qiegħda hemm ġifieri u minn hemm bilhem bdejt nintaqa' ma' dil-persuna bdejt nitkellmu flimkien. U enta u l-lum il-ġurnata għadhom għadna ħbieb. Ġifieri imma jista' jkun ma temminx. Jiena dejjem nemmen fis-synchronicity. L-istipriċa jista' jkun li mhix sopranaturali. Ftit ilu sibt għand il-barbecue u s-siġar fil-ġnien. Kien hemm rixa suspended fl-arja, ma tiċċalax fl-arja. Li kien hemm bejn il-barbecue u s-siġra kien hemm one thread ta' spider. U kien hemm rixa tgħidli dik hija synchronicity illi kien hemm dan is-spider li għadda minn hemm li għadda sfur, la sfur neżitlu rixa u rixa weħed ma' dik u rajta jien. Ifri dak nemmen li sinjal. Inti bniedem sensittiv u dak is-sinjal qed taqrom. Aw min ma jkun sensittiv ikun hemm dawn is-sinjali. Dejjem nara n-numru 22 il-ħin kollu kullum kien. Hawnhekk kulħadd ġifieri. 22. Jiena ngħid, ara, bħalma kollu forsi semmija, da kollox. Da il-moħ, ġifieri kif tkun inti. Jekk tkun weak daw l-affarijiet jiġu iktar, meta tkun għaddej minn żmien tajjeb jiġu inqas. Ġifieri dejjem. Li tan-numri li qed tgħid inti dik saret ġifieri kemm darba saret bħala naqbad jien ngħidilkom it-number 3 ħajkun għandu x'jaqsam magħkom. Toħorġu minn hawn u tibdew taraw 3. Għax jiena ġibtilkom l-attenzjoni. Karozza. Ma naqbilx miegħek. Karozza tibda tara Ma naqbilx miegħek. Jien hekk naħseb imma. Minn wara l-kamera Din tal-kombinazzjoni. Synchronicity, Hija kombinazzjoni għax imbagħad jekk nibda hija kombinazzjoni. Darba ġrali każ partikolari ħanejdu fiċ-ċokon. Kont għadni taħt il-16 sena, mort nara film dak iż-żmien il-Belt u kien jaqbes l-10 dal-film. Allura tal-linja Santa Lucia ma kienx hemm. U
Uqbad ta' Bormla, jikun naqqa Santa Lucia, uqbad ta' Bormla nżilt qoddim il-ħabs, mxejta mill-ħabs sa' Santa Lucia. U dak kienu għet nejdu xil-11 ta' billej. Imbaħ fil-axija u tiela jen. U jena u tiela lej Santa Lucia ġifiri titla l-pjazza tal-ħaġdijt, di biex niftemu ma jafx fejt, pjazza tal-ħaġdijt, di pa' Serve Jones Garden u ġifiri roundabout marufa tal-roundabout ta' Mintof. Jena u tiela, warajja, kien hemm mara anzjana, big woman, libsa l-iswed, miex warajja. Jena dejqetni. Allu bdejt naġġel il-pass. Għaxi raġuni, di id-distanza baqat l-istess tiegħi. Naġġel kemm naġġel, di baqat l-istess distanza. U jiena ta' fit-tifel li kont iktar qed niddejja. Xew wasalt fej Dillenberg roundabout ta' Mintof li jiena ħin kollu miexi un sejjerek. Dil-mara nara qudiemi. Il-Madon fiex qata di. Dak il-ħin huwa xokk. Sam għaddi karozzi, sam trajtru mitri għal-ġol roundabout, sam ta' Santa Lucia, bistiċċint għal-ġol li jem, fejem il-sam mitrek, ta' Santa Lucia, u ġiri għaddar. Dar nżajt, ħajt it-sodda, jen rub. U l-għadar ċitom mitqajjimni, dgor, di, tajat miħaj, mlejt kull mawħamrija, id-dar, sa' passi u għek, u ġit tajja, mux ġint misni, fil-li tajat miħaj di, fil-li nħazdet. Għatli ġaralek, ġarali jen. Jen tlajt konna ħafas. Il-laħwa. Jen. Bix-xok. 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 U xin għatli ġaralek, għak ftakart ġrali. Ġaralek? Għajt nikbi, jen, u għatni rakkontala. Lakki li jenaf, xin għat nejdila fejn u kollox, li jom mit impressjona daqsi 10 darbiet. Għamma lakki jenaf għatli, fej roundabout. Dik kienet dil-mara, Tomija, ġifiri uħta, xieħa bħala, jixxiebħu għajden dik il-twins. Waħda qoddim waħda wara. Intaqat maħħadi fej roundabout għax joqodu hemm. Wejja. Jiena kieku ġifieri Ġifieri spiegazzjoni ta' Inta għandek spiegazzjoni ta' ġara. Ġara. Għax konsa ngħidlek hemm spiegazzjoni. Le, jien ġifieri kieku jiena Ma ta' bil-ħamrija jiena sal-lum qed ngħidilkom li rajt. Għax turik kemm kultant affarijiet. Però jiena ma ngħidx Bix-xorta nemmen. ma nemminx, għax jiena ngħid il-persuna hi taf xi tħoss u hi taf x'tara. Le, xorta nemmen. Borderi, jiena qatt ma rajt ċerti affarijiet, allura ma nistax immeri li l-ħaddieħor x'qed Le, jiena inti għat meta jkollok moħħok kiena ngħidlek bil-maqlub. Jiena nkun qed nħossni jiena persuna li iktar sensittiv meta nkun waħda minn daw it-tnejn. Jew nkun spiritwalment qiegħed tajjeb u mhux infixkel. Taf kif ġifieri m'għandix ġen tax-xogħol ġifieri spiritwalment nkun qed peace with myself. Kolli żminijiet li nkun tajjeb naħseb għal kulħadd u żminijiet li ma nkunx. Jew meta nkun ħafna iktar relaxed, jekk taf kif li ġifiri l-istorbju ta' d-dinja ma jkunx qed tifaqqal il-moħħi kind of. Dak iż-żmien nibda nagħti każ iktar l-affarijiet li qed jiġru li madwar, mhux meta nkun weak. Meta nkun weak jiena ħossni meta nkun weak meta nkun nimfixkel. Hemmhekk xejn għax hemmhekk tant tkun inkwetat. Tant tkun inkwetat bl-affarijiet tal-ħajja normali. Interessanti kif qbiżna f'da s-suġġett mill-mistoqsija tiegħek. Mela. Vera, Nies min jixtieq ikollu l-cards u jużom biex jilabu vera fan jisaw ikunu aktar hot ukoll. Mela, ma fil-fatt ikunu iktar hot meta. Il-card game ta' Take-Two u nfakruhom biex jagħmlu subscribe il-YouTube channel. YouTube channel ta' Take-Two għax ġejn ħafna affarijiet sbieħ. Iktar milli ġajjem, għax ġajjem jien fuq. ħana waħda. Vera. Laqna, min imiss. Jiena nerġan. Le, inti għamilt. Le kollha, Għamilna li. Għamilna Wara l-break għamilna. It-tieni round ma nafx kemm Tlaqna. Mela ħanara sa. Qabel ma saqsija nirringrazzja l-Fjord di Vita tal-platters, tal-ġobba, tal-salami. Delicious. Speaking of which. Anka jina. Bela ħanara l-minsa saqsija di. Għax saqsija l-tnej li jħobbu li kell. Mux jiena, mux lili. Għax ma nafx bejn Rachel u Brian. Bejnitkom it-tnej ħansaqsija. Jekk tista' tuża ħalqek għal xi ħaġa waħda biss il-lejla x'inhi. Żgur mhux ħad ngħidlek li kien. Di vera tajba. Barra Le, jiena jisni gwidajtkom biex immorru lejn l-ikel, mhux insemmu affarijiet oħra. Rida taleb kont. Għana nużaw żewġ affarijiet. Titkellmu tiklu. Għaniħu biċċa salami sa dastant. Imma l-lejla,
L-aħħar ħaġa x'tagħmel tikol tixrob. Għalfa ħażal, biex naħsel snin. Tajd li wara. Erġa' mistoqsija, għax ma fehmtix sew. Jekk tista' tuża. Ħasra. Il-ħal ekal xi ħaġa waħda biss. Waħda biss. Jiena il-lejla. Waħda biss. Il-lejla. Għall-imbit. Tajjeb. Inti Brian. Nikol. Tikol. Jiena naħseb snin urġa' nikol. Dik dawa, Brian, dik dawa. Jekk naħseb snin marriċ Imma jekk accidentalment nikol narġa' naħseb snin. Jiena ġili ġifieri naqbis naħseb snin wara nikol. Anka. Ma ħares liħ bħala għax ifhimni hawn min jifhimha forsi anke bħal-istatura. Mhux għax ħanżir. Ġifieri jiena jekk tgħidli Brian hawn dil-mejda kolli kell. Jon kellaw dil-komodina fi 4 affarijiet żgħar tajbin għal dawk imur, ġifieri jiena mbagħad arti. Dik ta' fis-sajjar ħafna, Fuq sigret fuq Brian. Ħafna. Jiena Brian, il-telespettaturi forsi jien iktar jarawni simpatiċi familja, ma jiena u Brian aħna ħbib ħafna, insifru fl-imkien. U Brian huwa persuna bħali, aħna napprezzaw ħafna li kellu nsifru biex niklu napprezzaw li kelli, ġifieri mhux dak il-ħafna ekel bla sens. Inħobbu niklu, nħobbu l-imbittajjeb, ġifieri dik hija xi parti minn ħajjitna. U meta stif biex tesperjenza l-kultura naħseb jiena waħda mill-ewwel tal-pajjiż. Brian japprezza ħafna ekel bħali għalhekk inħobb insifer. Anka meta nibbaġġettja flus jiena ġifieri fejġi kien ħajftaħ dak ir-restorant taħ ikun hemm opening. 300 euro, pum, tlaqna. Pum! Hemm moħħi jaħdem. Aħna nħobbu l-ikel. Ħobb tikol inti denjien. Ukoll? Ħafna. U kif qed ngħidu ġifieri mhux ta' tużana u ġiex tużani, mhux dak. ta' kwalità. Għalina kwalità. Pereżempju mur ħafna sqallija jiena għal dik ir-raġuni, imur għal krudo u m'hemmx xenju. Issib toqba in the middle of nowhere sqallija. Però kannu tajt anka take away żgħir tal-pizza ikollhom wood burning up. Kollox, incredibbli. U kemm tħossukom id-disappuntat, ma nafx ġrilkomx. Jiena lija meta tiekol barra. Għalija dejjem tkun idealment aħjar minn tad-dar, tajjeb? Dik problema li. Tkun ta' ċertu kwalità iktar kikun sajjar id-dar. Tipo inti ħad toħroġ biex tagħmel trit li legħinem, meta tmur barra jkun ma jkunx tajjeb id-disappunti. Imma l-arja li ta' fis-sajjar ħafna jiena mhux biex niftaħar Frida taf għax tiġi tikola. Jiena nsajjar tal-restorant. U sebbaħ il-black ġmil. Jiena nsajjar tal-restorant. Jiena ma sajjarx. Jiena ma niftaħar fuq xej. Però li kelli għaj diffiċli. Tagħmlu b'mħabba. Għax jiena vera naf insajjar. Allura meta mmur restorant. Aw anka xina sħabi kol tiġi jikola. Imma jiena fis-sajf jiena fix-xitwa dejjem ma loqgħodx inġu kamra waħda noqgħod. Allura mbagħad jiena għandi terazzin kbir, allura kif jiftaħ l-istaġun tas-sajf tista' tgawdih. X'ien għandi penthouse kamra waħda. Mbagħad it-terazzin joqogħdu 3 irruħ. Imma ġewwa joqogħdu 2. Mhux vera Frida. Le, tgħidlek Frida, vera jiġifieri. Dili qed tgħid inti il-vera ġrat li fil-COVID ma konniex noħorġu. U kont nintafa għand sħabib tiegħi, għand Rodney Gawċi. Dak jaf isajjar ukoll. Il-lejla mistin għandu. Dak patili. Pizzet il-lejla għandna. Nixtru l-laħam, nixtru affar, nixtru li kell insomma. U dejjem nagħmlu minna weekends. Imma kwantità kbira ta' weekends. Nintaqgħu naħdmu minn ġewwa xkun nagħmlu xi production. Mhux hekk eżatt, żgur. U niklu tajb. U l-ikla kienet tkun dik l-ikla ta' 6 sigħat. Pjaċira. Xrob imbit u batlek t-twara ġetu huwek. U għatlettik għana s-bet titkellem fuq il-proġett. Dawk is-sentej, l-unika ħaġa sabiħa li kienem u għada l-ġurnata, xil-bqija ma kienem xej sabiħ. Ma xena għaddaw daw is-sentej u jiena bdejt noħroġ, bdejt immur f'postijiet. Mek batejt, Drajt. U għamilna żmien il-kwalità ta' kienem ħafna nies li tilfu ħafna mill-ħaddiema għal kienu kċevel kulħadd. Domna biex irrankajna ġifieri jekk tiftakru. Però jiena mbagħad ir-restorant, sa x'in inkun irid immur ġew restorant li ngħid li ħanikol affarijiet li Dala ħansa sikum din nisimgħu nara ħadd tidħol ara.
Budget għandek bżonn għall-isbaħ lejla ta' high-tech, forsi. Budget għandek bżonn għall-isbaħ lejla ta' high-tech. Għazza sizzari. Lejli kulħadd lejla. Għajlek, għax konet nitkellmu l-kulħadd. Jiena nista' ngħidlek mal-ewwel il-budget l-importanti kumpanija. Eżatt, dik dejjem. Dik, eżatt. Jiena kumpanija u jekk ħatejt li. Naqbel. Ħammorru jien naf Pariġi fuq l-Eiffel Tower niklu fuq. Jon kella ħaniklu għawek. Basta l-kumpanija. Kumpanija tajba. Naqbel miegħek. Nieħdu bħallum. Fimta? Intant kemm qed nieħu gost. Anke qed nieħu gost ħafna, guys, vera qed nieħu gost. Vera qegħdin tajjeb. Ħana darba fil ma nafx ikolkom bżonn, darba fil lek. Kella berdej il-mara. U għanna il-restorant ħabib tana ta' Marvin Gawċi. Tkun tixtiq dik il-lejla speċjal. Bitajt għal dal-lejl. Għanixrob imbit speċjal. Le, ma bat ikollok ħafna expectations u toruq. X'nek nagħmel? Maħna fuq li kienet discrimination. Actually, dak il-lejl ma kienx hekk. Mux mal-budget għedin nitkellmu. Għana fuq il-budget għedin nitkellmu. Pero d-deserta tijaj dejjem tiġi għandu. Ma hemm ammont. Ma tikun breakfast, Imma hemm xi ammont. Hemm xi ammont. Ammont bħala flus. Daqqa 300 euro ma naħseb għalik lat najt. Jiena per eżempju, waħd darba minnhom jgħat Londra, mort Londra, u kienet budget holiday, suppost. Mort il-ġimgħa u ġejt il-ħadd. U mort biex nara logħba futbol, kienet Malta kontra Ingilterra, tu kif inkun hemm ma ġiex teħbieb dilettanti tal-futbol u mhux dilettanti tal-musicals daw, għax meta mor l-Ingilterra. Kontatta darba. Insomma, allura qed mela logħba futbol u forsi l-iktar ikla. U kienet niftakar ma ninsi għata parti x'ismu ħadthom ġiex musicals, waqajthom ġiex musicals. Waqajthom? Nej, waqajthom. Mhux dek U bas biċċajna morna nieklu għax it-timmur induqda ta' nusret jien għax taħu ħed Ingilterra. U hemmhekk il-budget kien ġivi bil-forsi tkun open ġifieri. Imma Londra. Eżempju, kemm jgħidu fuq Dubai, jiena niftak kont Dubai, Londra, darba u nofs sola minn Londra. Eżaġerat. Londra expensive. Jiena nħobba ħabba teatru biss il-pija. Braj, Londra, skont mur, ma nafx, preta manġe, ċuċata, kemm tuħu breakfast. Teġik 45 sten. Eżatt. Ammel, għandek ġifieri għandek Londra ħadd kafe, biċċa hops, forsi. No, stret 250 sterling. Jekk titmislaħa Londra titmiti 50-300 għal. Pero jena nħallas. U da ma kienx jemmu. Imma l-importanti. Ma inti mux il-lejla saqsejt t-tajt. Bilħaq ma ħadx imbit, imma l-importanti li tkun tajba ġili tmur t-disappuntaru għek Londra u għala. Lek tajba kien show. Alla ħares ma jkunx tajba. Jena mux li kell jaħraqni l-imbit. Għax jien dejjem najt. Jiena kulħadd jaf insomma li jiena naħdem John Jim, imma ovvjament jien iktar ma nikber xogħli, fimni, irrid naħseb għal xi ħaġa jiena dejjem nixtieq f'ħajti għax jiena vera dilettanta tal-imbit li xi darba li nikber. Sommelier. Jiena għamilt għaddejt mill-eżami bil-ħadd. Jiena nifhem fl-imbit, ma niddejjaq min jitnejjek bija men. Vera niddejjaq min jitnejjek bija. Dik ġrat li ġobba. Fl-imbit u kemm fil-ħut, għax jiena nifhem ħafna fil-ħut, għax jiena għamilt snin sħaħ naħdem ġo restorant tal-ħut. Min jaf kemm il-ħuta naddaft. U jena nifhem fl-imbit, imma jena fimni nis ma jkunux jafu. Impoġġi. Tira u ksera jdu tiqa. Carlos, imnalla. Ejwi, wasmajdu, imnalla għanna l-air condition ta' CAS. Għaxet nara li Rachel Nirringrazzjaw. Ma titkellem passjoni. Xuf biex kun imbit. Il-ħafx kun imbit tajjeb jiswa. Imbit tajjeb jiswa, 70 euro. Mux hekk. Allora meta inti ħadmur tuħu biex kun imbittajab 70 euro. U jaf li qed jitnejjel bih. Tinħaraq. Inti tinħaraq meta tfjamma. U ma jienu bad bla bajt. Il-dak li kun ma nafx ngħidu, le vera bla bajt. Ma nafx ngħidu qed titnejjek bija, jiena Tajjeb. Le, jiena anke jekk kun ta' ħażina. Ħalek ġiġri dil-ġimgħa. Nejna t-tilom, jien morġu restaurant partikolari, famuż, Malta, u mort ma' ħabib tiegħi.
Għax biex jiena u biss. Iva, Ikla tajba u ġis biex kien bit tajbin. U morna l-ewwel li bdejna minn dunajt mal-ewwel fej poġġejna, so daw bukjajna. Fej poġġejna, jissa l-kamra kienet su kmamar il-restaurant. U l-kamra fej poġġejna rajt ġiġi mwejet minnhom kien hemm il-katleri fuqhom mhux pustjati. Mhux sabiħa l-ħaġa. Something is not right. Et jisa del-kamra ta' żejda, dejt timmaġinaj. Mal-ewwel li l-effett kien ħażin. Ġiġab il-ħruġ. Insomma, u da għalinna biex nħdu suġġerinna starter u main course wazinna l-ħam tajjeb, xitla kwalitet tal-ħam, ġifiri borna biex nofqu biex xitlu tajjeb. U l-ewwel li ġara qed ġib li l-wine list. Ġab li l-wine list bla prezzijiet. Wine list bispiċċaqat fuq il-tablets, ketlu prezzijiet jena. Għalli li għalli xadna namlu għom ġodda u ketlu matlin, għetlu ma nistax nixxef l-imbit bla prezz jien. U bat għetlu ħares għetlu nistan u nara l-imbit u nazel vizualment għalli kiena muħda għalli insomma morna. Għettila jena nishtiq, insomma, l-primittivo da. U għalli għandi daw għalli prezzijiet nafum. Tal-alright. Għatli n-sugġeri l-ektuħu da, għatli għanna 1, 2, 3, għatli n-sugġeri da, għatli għax da taljan. Tal-ħarri mumiex għatli le, għattela safejna fin minn Pulja, Pulja ġu l-Italja da. Għatli, iwa, jekina ġa, ġafatli. Mela da mu zbal, jien istabidu, u xie taħdem emmek. Insomma, u suġġeret li daw it-tlettu flix kien, u għet minnom kombinazzjoni, għon għadni kem doqtu ġimma qabel għax kien Pulja, ġaffajtek iġu, u għettina ħanuħu dajjena. Insomma, orajt, li bit kien tajja paċ għazzeltu jien. Imma mbatt li kell, emmek li nħraqt, jieġi jissuġġerinna, ċetlu jissuġġerinna 3 starters għan ixxerjaw. U għalina għanna review, insomma, popolari għalli, u sabaħan dal-am, għalli fil-kas ħudu tuxer, għalli ja tuxer aħna. Bejna tuxer ġo moħħi, ħadem 4 jew 6 raviolit. Dura restaurant partikolari. Minn 4 sa 6. Da raviol kien 30 euro. All right, mux problema. U daġi platt bravjula waħda. Jiena dik esperjenza. U hemmhekk inħraqt mhux għall-prezz tagħha. Għax nellaħbik. Li dan għalli tixxerjaw. Eżattu, xejn. Għadja bizza daqsi. Għadja l Brian. Tuxer. Ravjula kienet daqsxejn ravjula kbira. Immaġna di jiena samta minn. Tkun da sekka l-Brian. Le, m'għandek raġun tinħaraq. Sabtu f'xi 3 darbiet jien biex ngħid għamilt 1, 2, 3. Kemm imisslu l-sinu Naddu l-mistoqsija li ġili kien ġilla ħamkina kollox. Il-prezz. Mbagħad fl-aħħar ġi għandek raġun. Fl-aħħar ġi għalli ġderilkom qedlu proset, qedlu kellkom il-vera tajjeb, qedlu proset ħafna jien. Allur minn ravjul, għalli ġdelek, qedlu tal-bliħ, qedlu ħassra ma kienx hemm nofsu żana. Qedlu għax waħda sharing bejn tnej. Qedlu tnej kbija. Unħasa, għalli xinu, għetlu għalfet t-saqsini fuqa di. Għetlu t-saqsini fuqa, għetlu ma dak t-saqsinu servizz, għallik l-specialita tagħna. Għetlu ma kum tejdli li wahda ħanuħu tnej. U batina rajjini kien ħallas il-flus jew le. Mux ravjula. Jintet tajdli, ravjula wahda 30 euro. 30 euro. Fl-impajis. ħanadukom Malta. Ordini mux il-budget jot. ħanadukom biex li mandux taqsam ma xejn. Għandin ċeman ċempel ġu restaurant. ċempel għaddi għasira, ċempel ġu restaurant. U rispondi n-Indjan, ma xej kolla, u ma sta. Għatlu, excuse me, għatlu, may I speak to, għaxet inkellem xe specifiku, għatlu, may I speak to Brian? Għal, excuse me, speaking proper English. Għaddi ċajta għajja, jow vera ġratlek. Għaddi ċajta smajta. Darba ġratlek. U għatlu bil-English, għatlu, are you fucking serious? Għatlu, why shall speaking proper English? ġabni, nitkellem, waħd id-dar. Vera. Tipprova tifhem u ma jirnex. Le, li ma mux dak l-argument li speaking proper English li l-da. Darba kien ġida u Abigail taf kelli ġida ma xħat fuq minn xi bank kien, minn xi call center ta' bank men. U kienna bżon insolvu problema. U ma jistax nifmu mux għet jifimni, badda l-rabja u jena bdejt, fraħan bat bżit li, you try to be nice. Imma mbatt, come on, il-lossa niftakara di.
Next question. Aj, ma tajba di tar-restorant. Qabel. Ta' stonku tar-restorant. Di l-aħħar waħda ħatkun, imma jien nixtieq nsemmi l-CAS għax l-ewwel x'ismu. Issibu l-informazzjoni kollha fuq il-website tagħhom u jinkludu anka l-aħħar darba qed btuż oġbitni bqajt niftakar. Btuż. Il-BTU. U jgħidulek kemm għandek bżonn. Server fuq il-post. Kemm għandek bżonn BTUs fuq l-air conditioning. Skont size u l-layout tal-kamra. Mela, issa ġifiri ħanaddu għall-aħħar. Ħaraġuni. Isma, xorta ħan id-defjaw, ġifiri ma ħanipruvaw naddu għall-aħħar mistoqsija. Ħanipruvaw. Għax ma dal-grupp nipruvaw. Alla ħaressu dikti, għalfera bla sens. Li marazza ta' xadina tqabbel il-Karlos maħħa. Carlos Josef ta' xorut. Għattilkom perikolu dak il-raġel. Dak il-raġel mux. Ta' Brian izba. Ma mistax ħallu ħiġġiba. Tina Brian, Mela, ma ħelduna xi ħaġa jew le. Le. Semmi xi ħaġa li ma tittollerax. U lil min? Hekk ġeneri. Kulħadd. Jiena naħseb li ma sirx nittollera huwa illi lil xi ħadd ma tgħidlux dak li għandek tgħidlu fuċċu. Qed tifhem għax qegħdin aħna bejnietna. Jekk jiena ma ngħidx lil Rachel x'għandi li tiddejjaqni u mmur ngħidha lil Frida, ħanibda nittija prekonċett u mbagħad Frida mal-inqas ħaġa li tagħmilha Rachel ħatibda toħodha fuq dem id-dars u ħatajt il-Carlos u f'daqqa waħda qed nikkreaw toxic environment u nemmen illi l-er ta' kull soluzzjoni hija li niffaċċjak ngħidlek Rachel, inti ddejjaqni kif tagħmel hekk hekk u hekk. U solvi l-problema. Tikkomunika. Issa jekk ma nifilħux lil xulxin, ħbib konna ma nibqgħu nagħtu lem, imma li noqogħdu nibbikerjaw kontra xulxin m'għandniex nittollera, naħseb għax qed nikber ukoll m'għandniex Le. Tibda Nemmen ħafna li dak li jkun jekk inti għandek tgħid xi ħaġa lil dak li jkun kemm huwa sabiħ li tgħidha wiċċ in wiċċ. Għaliex wiċċ in wiċċ nistgħu wiċċbu xulxin. U jafaqas ikun jaf. Eżatt, u dik li tkun differenza, ħafna drabi tispiċċa mbagħad tiġi b'xi ħaġa issib li ma kienet xejn. U kieku mor tajda l-ħaddieħor minn daqshekk kienet sa tikber. Jiena nemmen li għandek ikun hemm kuntatt. Jiena miljun oġġett ma nittollerax. Kienet xi ħaġa mbagħad fuq għadi. Imma l-iktar waħda li ma nistax nindora jien il-bullying ta' wara l-keyboard. Dik. Dikija vera. Strija bandiera ġifieri. Diga xi ħaġa vera. Jiena fil-fatt ma nkissirhomx l-affarijiet ta' quddiem għax ma tistax. Għattilkom nistgħu nikbu domanda x'in kont qed naħseb id-domanda li xtaqt inżid mal dak hija taħsbu li l-mezzi soċjali llum il-ġurnata għamlu iktar ġid. Għamlu iktar denim mill-li ġid, għalli ġeħe dik waħda mill-iktar affarijiet sirna li wara keyboard. Għal kull oġġett sabiħ, anka fjura sabiħa, irridu nsibula miljun oġġett. 10,000 ruħ mawx ġifieri daw l-10,000 ruħ frustrati u mdejjin u ġifieri mawx il-Maltin kollha. Ġifieri jekk ħadd tagħmel simpatiċi ħajjgħidu kontrik. Jekk ħadd tagħmel id-danusan ħajjgħidu kontrija. Jekk fetħu triq ħajjgħidu kontrija, jekk ma fetħuhiex ħajjgħidu kontrija. U meta tidħol fil-persuna partikolari, innutaħ ikollu xi ikun top contributor fl-you being self ħafna drabi. Ġifieri daj ħajtu dejjem jekk qed jagħmlu jekk qed jiftħu sanctuary kontrihom, jekk qed jagħmlu xi kontra l-mat jgħid kontri ġifieri għawda u sabiħa. They feel their lives like that. Min jgħid kontra Danusan ikun it-top fan tal-vera. Dejjem. U ħafna drabi daw l-10,000 ruħ jgħidu kontra kollox, kontra t-tel, kontra ħażin. U mbagħad hija it's up to us, ma nistgħux naqtaw qalbna, taf kif? Jekk taqbad taqta' qalbek. Ħanejdu kollox ukoll. Jiena kultant ninnotana ħna l-Maltin fil-karattru tagħna ħamiem ġifieri. Ġifieri jekk inneħħu bħalma kienu qalu jneħħu l-bandira jneħħu is-salib, ħamiem ma nagħmel jien. Ħamiem hawn naġa. Għax gamiem. ħamiem inneqrdu. Maqdru dungorru fuq kollox. Moħra u jekk xi ħadd jikteb xi ħaġa mbagħad tibqa' tikteb kontra. Meta jaraw eżempju xi fuq it-television jew hekk u jgergru jaħasra jekk ma toġbokx mhux ma tarajiex, jiena dik kux nista' nifhimha. Jekk ma joġobniex ma nagħmel. Rachel għandha waħda tajba. Rachel tiegħek x'ma tittollerax, Rachel. Aj modu, le għax jiena kulħadd jaf imma. Aj jiena ara daw l-affarijiet jiena mhux ma nittollera, qas biss nagħti kasom il dan nies. Jiena ma nittollerax. Persuna
Ammila ma tħobbx tixxerja u self-centered. Egoizmu. Dik biss. Kera, l-unika persona li ma nittallax. Ħafna minn dawn in-nies toħroġ il-karattru tagħhom meta s-sifer magħhom ġidin Ma rridx miegħi di persona li. Naf x'inhi Daniel Jinbidel kollox. Biex issir taf persuna tissifer jien ili nafek 20 sena lilek sewwa. Ma qatt ma mex naf flimkien 3 ijiem 4 ijiem, mela jiena nafek satej 3 sigħat ta' baż. Issa nsifru u ngħid tara. Daniel għandu. Dabħal ma tgħidu isma' nerġa' nsammil Dubai. Dubai sabiħ biex noħol dej fih, però biex tgħix mhux daqshekk. Le jiena l-istess in-nies. Tajba. Ma niflaħhomx il-dan nies, ma niflaħhomx eżaġerat. Eżaġerat. L-egoizmu għajt. L-egoizmu ħafna. Eżaġerat. Ma tistax taħdem miegħu l-egoizmu. Dik biss. Li hija fin-natura wkoll tan-nies ġifieri, imma mill-livelli. Hemm il-livelli, jew il-livelli jew min għandu livelli. Fritz, ma tittollerax. Nafta, ngħidlek il-verità kont ħsibt fuq għad-dar u ftakart xi ħaġa. Il-Lenard. Le tħobbni li. Ħafna affarijiet ma nittollerax. Idejaqni pereżempju bniedem jikdeb. Għaliex m'għandekx konsens. Carlos għandna problemi. Konna ħbib issa m'għandniex. Nifillek. Issa waqgħatni dawn, issa zekku. Nisek u jdejquni, ħanajtek. Imma l-kelma tittollerax minħossa ħafna iktar ħarxa milli ma naċċettax. U materjali. Għax ma nittollerax, sfortunatament jiena bniedma nipprova insib il-pożittiv. Kollox. U nipprova jisni niskuża u ngħidu forsi miskin kien għaddej minn żmien ħażin. Border jisni naħseb laqqas għandi eżattament. Xi ħaġa waħda. Affarijiet żgħar għandkom eżempju ma nittollerax minn ma jinnaddafx warajh. Ngħidlek ma nittollerax, sekonda. Naf xi ħaġa li ma nittollerax. Naf xi ħaġa li ma nittollerax. U diddejjaqni ħafna. Inkun għaddejja fit-triq, mhux biss kun qudiem il-danna u ta' il-lights, ta' warajk idoqlok. Kien ħriġ tal-ċaħat jena. Rajt li moħħi. Dik! Rajt li moħħi. Għana jgħu xaġa jena. Mela mux waħda. Dik ma nittollera. Ġajda. Għandek raġun, mela xie. Ma naħsibx li s-sajda. Ma ferax tatna. Jena naħseb għalek dejjem bajt wahdi fħajti ħita. Għaxin hemm ħafna faffariet fl-irġiel li ma nittollerom. Waħda li tagħmel pipi, aħna il-nisa namlu pipi u nimsħu. Il-raġel ma jixxitta. Naqbel mija, 100%. Naqbel. Għamel Di tal-horn. Jena di vero Di tal-horn. Jena konsen iġġazzat. Xaħġa ġoħra ma. Jena tal-horn għandi problema. U ma problema kbira. Jena nqabbel li l-nifsi. Jena bnidem il-ġliet naħarbu, nibżam il-ġliet. Anka jena, għalek, intella twiqi, u nitkellem wahdi. Il-horn jena literalment bħal dak il-karattu ta' Marvel Hulk. Bankun, kienu raġel. Issir Hulk. U ma tax jiġri. Jena niġi f'momenti, meta taqbizli u l-bicċa kbira fuq horn, niġi f'momenti li ma nkunx naf xamilt. Wara ngħid il-lallu xamilt. Kif rix tal-jihda? Fimtaw l-għuna zbajji kbar, ġivi, zbajji kbar. Taġiċi, għaraj, ma naġiċi, jina laqitwiqi. La, naġiċi mux ħorn, paqli u jek ġinin xejillu. Ma meta niġi d-dari mal-ħajt, kem kazijiet partikolari, ma bħizab kem kas partikolari, nżilt dajjen, literalment. Kelmu. Le, nżilt, lajtlu xibka minn mal-karozza, lajtlu l-ħorn, tfajtu l-ġowa. Il-lallu. Le, daqsek, barek ma meċ. Le, nġi daqsek gravi. U bad gravi, tullena. Għedin qasmu r-regali. Mandux U ma t-skornu. Għamena dejjem għet il-lieni. Il-xinna nsaqsu 4 mistoqsijiet. Il-rekord ta' 30. Il-rekord tal-nasem da' rekord Grazzi ħafna. Thank you. ħafna vera bis-serjetà. Le ma nixtieq nirringrazzja li Transforma. Jagħmlu ħafna aesthetic procedures u trattamenti, eżempju laser biex tkun tista' tneħħi s-suf ma ġismek kollu jekk trid.
Fil-fatika. Kabbar is-suf. Jien xi ħaġa li ddejjaqni. Kollox nagħmel. Għandhom trattamenti. Jien li tħajja nagħmel kollox. Kulħadd? Grazzi Transforma. Ħana ħaġa żgħira. Ejt li tixtieq. Guys, dan huwa l-aħħar episodju nixtieq nirringrazzja lil kull min segwina, il-telespettaturi, mhux telespettaturi, il-podcastaturi kollha, kif ukoll kull min kien magħna bħala. Jiena nixtieq nirringrazzja lil Carlos u lil Lebi. U kemm inħobbkom ħafna. U lil daw erba' biex jagħmlu l-aħħar episodji tal-ġen. Cheers, guys! Proset tal-programm. Proset lilkom tal-li ġejtum, tal-li samtu daqshekk ma'. Jalla kulħadd jimsaħ id-dubda. Jalla kulħadd jibda jimsaħ id-dubda. Ilħaq, jisħaq tindoq. Tibda l-programm mela. Ilħaq. Kont insejt, il-tindoq. Kemm niftek fuq. Kemm niġġielet. Murdo. Jekk bidilt il-pentex ma mxax. Mux għaxet nitkellmu fuq għal-ħagġa, xaħġa mux għamil sħija, jien per eżempju bil-lej, bil-qeda għamil pipija, għax jiena malar t-dejja. Jien l-iktar kamra li għandi nadifa naħseb fid-dar hija l-kamra tal-banj. Jiena t-najr Marina, jiena dik parti minna għod nitkellmu. Ma najjatux. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fjord de Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, OK Home, Transforma, Heartbeat, Hail, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation,